Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Fi żmien ir-Randan li jħejjel lill-Kattoliċi għal passjoni u wara il-qawmin mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu, bosta parroċċi jorganizzaw l-eżerċizzji. Mit-22 ta' Marzu, Father Colin Apap sibda kors ta' eżerċizzji għal kulħadd imma b'differenza. Bħalma l-ġisem għandu bżonn tal-eżerċizzju biex ikun b'saħħtu, hekk ukoll il-formazzjoni spiritwali tiegħi għandha bżonn ta' ċerta formazzjoni wkoll. Għandha bżonn ta' eżerċizzji spiritwali. Father Colin għal kif ikunu bosta li fi żminijiet diffiċli jistaqsu fejnu jew fejn kien Alla bħal sitwazzjonijiet ta' mart jew mewt. Biex inwieġbu daw it-tip ta' domandi għaliex għaw daw l-inġustizzi, għaliex Alla fejn qiegħed fid-batija kollha. U nispera li eżerċizzji b'differenza jagħmlu differenza fil-ħajja tagħna. L-eżerċizzji jibdew it-22 ta' Marzu sal-ġimgħa 24 ta' Marzu mis-6:30 sa 8:30 ta' filgħaxija fiċ-ċentru tal-Karitas il-Ħamrun u mit-tnejn 27 ta' Marzu sal-ġimgħa 31 ta' Marzu mis-6 ta' filgħaxija l qudiem fil-Knisja tax-Xajra.